Il-programm ta' ċittadinanza b'investiment li sissa ġab lejn pajjiżna iktar minn 200 miljun euro reġa' kien fil-mira tal-Partit Nazzjonalista li qed jerġa' jipprova jitfal bsaten fir-roti. Dan billi juża proċedura użata mill-Kummissjoni Elettorali li daħlet ċittadini mhux eliġibbli li jivvutaw fir-Reġistru Elettorali biex jipprova jnaqqas mill-konfidenzjalità tal-programm ta' ċittadinanza b'investiment. Fil-qorti l-Partit Nazzjonalista qed jafas biex Identity Malta tagħti iktar informazzjoni milli meħtieġa mill-liġi meta fi kliem iċ-Chairman Eżekuttiv ta' Identity Malta, Joe Vella Bonnici, l-entità lanqas biss għandha x'taqsam ma' dak li għamlet il-Kummissjoni Elettorali. Ix-xogħol tal-Identity Malta kien biss li jinġabar il-formola għal-vot, il-vetting li ċċekkjar u min verament għandu dritt tal-vot jew le, kienet biss deċiżjoni tal-Kummissjoni Elettorali. Aħna f'dik ma neħtlu xejn. Vella Bonnici rimarka kif hija ironika li minkejja il-Kummissjoni Elettorali talbet li tirtira dawn il-persuni minn fuq ir-Reġistru Elettorali, il-Partit Nazzjonalista qed jirrifjuta li dan isir u minflok irid 91 sentenza individwali tal-qorti. Fakkar kif il-mekkaniżmu li bih tinkiseb informazzjoni dwar min kiseb iċ-ċittadinanza b'investiment hija regolata bil-liġi, fost oħrajn billi l-ismijiet ikunu ippubblikati fuq il-Gazzetta tal-Gvern. Din l-ixxu kollha lina iddur fuq privacy ta' ċittadini Maltin. Aħna ma nistgħux bħala aġenzija naċċettaw li xi ħadd japprofitta ruħu minn xi liġi Maltija biex joħroġ informazzjoni personali, individwali fuq ċittadini Maltin. Huma min huma. Dan u da biksur tajjeb li ngħidha wkoll, biksur tad-Data Protection Act u tal-istess liġi tal-elezzjonijiet ġenerali. Għaldaqstant Vella Bonnici sostna li l-informazzjoni żejda li qed tintalab bla dubju hija maħsuba biex tħalli impatt negattiv fuq is-suċċess tal-programm. Jsib ruħu dil-persuna imxandar fuq il-medja kollha b'dettalji fejn kera ma kerix u x'jagħmel u ma jagħmilx, etc. Dawna ovvjament ma jagħmilx ġid il-programm u aħna nibdew niddubitaw kemm verament dan il-pajjiż jiridu dan il-programm. Għax hekk irridu nirrispettaw ir-regoli li aħna stess bilna fuqhom. Stqar li Identity Malta tivverifika l-applikazzjonijiet sew tant li pajjiżna għandu waħda mill-ogħla rati tar-rifjutar ta' applikazzjonijiet. Għalhekk xkil żejjed jagħmilha iktar diffiċli għall-programm hekk kif il-kompetizzjoni għal dawn l-investituri qed tiżdied. Għandna kompetizzjoni kbira, għandna Ċipru li hija attiva ħafna, għandha programm ħafna irħas minn tagħna, m'hemmx kundizzjonijiet ta' residenza xejn, ġifieri fi żmien 3 xhur dajtuhom il-ċittadinanza, għandek pajjiżi oħra li llum qegħdin jikkompetulna bil-qawwi, ġifieri huwa importanti li dan il-programm nippruvaw nipproteġuh kemm nistgħu jekk verament irridu nkomplu b'dan il-programm.